Tip l-ewwel ma rridu maħna ferdu mmorru wkoll bħala pajjiż, naħseb dik hija l-importanti li AI mhux xi ħaġa magic li ħajjiġi u ħajsolvilek xi ħaġa sewwa. Għal problemi individwali hemm ħafna x'jista' jsir, jiġifieri semmejt it-traffiku naf ħafna proġetti li b'xi mod qed jinvestigaw jien naf observation ta' traffic kif jaħdem, flow, congestion fi x'ina ta' sir u kollox li jista' jinformak deċiżjoni ta' ħajr li tista' tagħmel. Minix ma nafx Transport Malta mhux qed jaħdmu fuq xi proġetti hekk minn għalija iva. Imma huwa lok fejn jintuża. Issa, bħala pajjiż naħseb hemm ħafna affarijiet nistgħu nagħmlu, imma rridu nifhmu li rridu nagħmluhom ukoll xiġifieri. Qed isir ħafna effort anki mill-pajjiż jiġifieri mill-gvern biex l-AI jibda jintuża, ġifieri il-gvern, il-konċett tal-gvern mhux ħaġa li jiena. Il-Ministeru tal-Ekonomija, per eżempju, fiħdanu hemm il-Malta Digital Innovation Authority, l-MDIA, li xogħol l-lum hija li fost responsabilitajiet oħrajn li għandha hija li timplementa l-istrateġija tal-AI li nkitbet fi 2019. Kont parti mill-task force li konna ktibniha dak iż-żmien u qegħdin jieħdu ħsieb l-implementazzjoni tagħha waqt li għaddejjin. Ġifieri il-gvern minnaħa ta' policy, strateġija u hekk effort hemm u ma bdiex issa għax hemm iċ-ChatGPT. Ġifieri dan napprezzaw ukoll dak in qabel dal-hype li hemm issa fl-AI. Ovvjament ġiet pubblikata 2019 ma nkitbitx overnight. Għax laqas ChatGPT ma kenna, ġifieri qas kif korrett, ġieda tilħin biex tissew. X'i perswada l-gvern biex xi jieħu tibda. Xi ħadd fil-gvern naraf li ma tistax tinjara, ġifieri min kienet josserva movimenti industrijali anki il-Google per eżempju 2017. Sa 2017 kienu għadin jgħidu mobile first, li ġifieri jekk għandek website u taħdimx fuq il-mobile ħanek kastigawk mhux ħantellaħilek fir-results. Kienu jieħdu dal-approach. 2017 da bidlu għallu ħna issa AI first, ġifieri jekk xi ħaġa m'għandix taqsam naqshekk ma' AI hekk mhux ħantu importanza, li AI ħantuh l-importanza l-iktar li nistgħu. U naħseb dik bil-mod bdiet tasal. Aw naħseb il-gvern kienet jarafa li jisma' aw din għaddejja ma stawx ninjarawha. U għall-ewwel pass sewwa, però jifdal ħafna xi jsir, u xi jsir mhux mill-gvern biss. X'tinvolvi ma' din l-istrateġija? Inti fija pilastri differenti, ġifieri ta' jinkludu edukazzjoni, għarfien l-industrija, l-innovazzjoni, livelli ta' etika. Ġifieri aħna nitkellmu li bħala Malta 2019 kien għandna ġew dokument li titkellem fuq l-etika fl-intelligenza artificiali. Qabel saru moda biex niftehmu dal-affarijiet, bħalissa tiġi reveduta wkoll, proċessi qed jiġi revedut. Mela, ħanipprova forsi naqgħad din il-konverzazzjoni ma' konverzazzjoni li oħra li kelli fuq dan il-podcast. Ġiċa, tema rekorrenti hija per eżempju ekonomija bbażata fuq il-kostruzzjoni. Nsalli għal-Freud minn hawnhekk. L-AI tista' b'xi mod tgħinha jew tista' tgħinha fil- minna li jingestixxu l-ambjent rurali u naturali aħjar, jew it-traffiku aħjar. Naħseb huwa sular iktar il fuq li l-argument huwa viżjoni li l-pajjiż għandu jkollu fuq x'tip ta' ekonomija jrid għalih. Li ħadd wassal għal kwalità ta' ħajja aħjar tan-nies tiegħu fl-ħin l-aħħar dak li importana. Minna pereżempju l-Kamra tal-Kummerċ titkellem ħafna dwar din l-idea. Li ikon ekonomija iktar bbażata fuq servizzi digitali. Il-gvern kif qed ngħid qed jarafha, ġifieri sa kellna event sal-ġimgħa l-oħra bit-Tech Expo fejn kien hemm entitajiet differenti, businesses differenti qed jitkellmu bejnithom jaraw kif jista' jaħdmu iktar flimkien u hekk ġifieri moviment hemm l-ekosistema bil-mod qiegħda tinbena, ġifieri dan rid napprezzaw ukoll mhux se tmur torqod filgħodu ħassib kollox lest ma taħdimx hekk. Imbagħad għandek element b'saħħtu ta' edukazzjoni wkoll. Eżatt, biex ix-shift jiġri. F'moħħi jiġu żewġ affarijiet, probabbli hemm iktar, forsi tista' tikkoreġini jew tgħinni niżviluppa ħsieb.
għandek bżonn li jkollok workforce biex li jkun hemm iktar nies edukati f'dan il-qasam bħal daw l-ġuventur aw ħafna ġuventura barra, mat li hemm ukoll tfajliet. Mhux kemm għandu jkollna ħafna iktar. U tu hija l-flus. Le? Li jkollok biex investiment ta' flus. Iva. Biex tiżviluppa ċertu. Ma mhux biss, ta' irrid ikollok ukoll anki. L-innis uħossu li dikja direzzjoni li l-pajis jaqbillu jihu. Mela, qabel l-Europa. Biex jitti t-perswad il-flus imorru, qabel l-Europa sul-pajis kien iggirjat biex il-target kien ħanslu fl-Europa. Jow kien hemm vizjoni li tgħid. Exciting. Tifhem x'qed ngħid. Allura issek trid tgħid isma' għaliex il-ħolma tal-Europa x'kienet li issa x'ġara kif ħadmu l-affarijiet kollox. Storja oħra sabiex nidħolx fiha jien. Imma kien hemm il-promess li jisma' inti ħanislu fl-Ewropa, mela allura ħaninaqdu ma' sistema ikbar fejn nistgħu nsifru iktar, nistgħu nġibu fondi, nistgħu niżviluppaw il-pajjiż gawda minn ħafna fondi għadu sallum gawdi. Pruvjana l-infrastruttura, programmi nisifru, il-vantaġġi kbar kienu, ma nasibx konna nsalvaw il-kriżijiet mondjali kieku ma konniex parti. Mill-Unjoni Ewropea. U dak kien it-tir ta' dak iż-żmien. Imma n-nies kien hemm diskussjoni anke taħraq fuq ma ġara xejn għax dik hija ħelti li tkun. Għax in-nies bdew jgħidu jien ħajti personali kif tista' tkun l-opportunità ta' xogħol jista' jkun aħjar għadha. Allura translatejat f'livell li n-nies jistgħu jgħidu jien nista' nkun aħjar. Li ninkwieta f'nuqqas ta' viżjoni ta' dak it-tip. L-aspirazzjonijiet individwali ta' n-nies mbagħad jistgħu tħallihom arkieħ tal-bżon tal-moment ta' dak li kun li. U inti qed tgħid qed nifhem sew li inti qed tipponta lej il-bżon ta' bl-Ingliż seħ grand narrative. Palma kienet l-Ewropa, palma kien il-Helsin, palma kien l-indipendenza. Li bħalissa qisu l-pajjiż m'għandux huwa pjuttost qisu diżorjentat kulħadd jiġbed lemmu law. U inti qed tgħid jista' jkun hemm il-potenzjal biex nerġaw nikkonsidraw l-ekonomija tagħna mill-qiegħ tant li jsir il-grand narrative. Sinċerament naħseb il-maġġoranza tal-ingredjenti hemm hekk din hija narrattiva li jonqos. Inti qejn naħdu ChatGPT semmi tkellimna fuq. Intom tużawh bħala podcast fl-operat tagħkom. Taħħad il-bċħadet. Kif nissuġġerix l-studenti tiegħi jużawh, huma kull min nitkellem, jistess, ecc. Inti fil-moment li tuża sistema bħal dik b'mod vera bażiku, f'daqqa waħda su għandek assistent tiegħek. F'dak il-moment li qed tibbonsja SWOT analysis miegħu biex tiċċekkja xi ħaġa tagħmilx sens jew le, qed tipprepara pitch, qed tipprepara ma nafx li trid. Imma da xi ħadd l-aħħa jkun f'karozza biex jiġi ħdejk allura joħloq traffic, la għandu bżonn x'imkien fejjeġ biex ta' mel inti bħala individu trid iktar produttiv mingħajr ma ħallejt footprint ikbar fuq impatt ta' ambjent, traffiku, eċċetera. Fl-istess ħin, jekk negozju sar iktar produttiv bħal ma kellek idea brillanti bil-toilet paper u da u forsi tgħidlu sma jinkelli din l-idea u ħadmet u forsi jissuġġerilek oħra. U inti mingħajr laqqas biss għamilt xejn hawnhekk daħlu l-flus hawnhekk. Ħallas tit-taxxa hawnhekk. U il-pajjiż mhux ħabes minna dik pereżempju. U ħafna minn dawn l-opportunitajiet li mhux se jsiru overnight u mhux ħataqbad issir. Imma li nibdew nifhmu li pajjiż żgħir bil-limitazzjonijiet tiegħu bħala spazju, bħala kemm għandek nies. Inti f'daqqa waħda tista' tikkompeti għax qed tuża dat tip ta' insights li ġejjin minn das-sistemi biex inti f'daqqa waħda twassal u tagħmel ħafna iktar. Inti ara kemm tista' tipproduċi ħafna iktar. Hemm xi ħaġa dwar Malta li tagħmilna iktar kompetittivi f'dan il-qasam minn ħadd ieħor. Ma nafx ngħidlek la. Malta naħseb l-istorja dejjem għall-mitna li meta l-Maltin iddeċidew li jagħmlu xi ħaġa jagħmluha b'modi differenti. Ma naħseb hija challenge u l-impetus biex jiddeċidu li jagħmlu xi ħaġa dwar. Mela, tlaqna?